Iċ-ċelebrant tal-quddiesa tal-lejla huwa Monsinjur Carmelo Refalo. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-kol. Maħniex weħidna, Ġesu rid jibqa' magħna u jibqa' magħna fl-Ewkaristija għalhekk inġbarna hawnhekk il-lejla nilqalilkom tal-qrib u tal-bogħod. Intom li ġejtu hawnhekk f'riġlejn il-Madonna fis-santwarju tagħha biex inkunu nistgħu verament ninaqdu ma' Ġesu, partikolarment fl-Ewkaristija fit-tqarbin imqaddes. Nagħtu bidu għal din il-quddiesa billi nitolbu maħfra mid-dnubiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bl-emin, billi ħallejt dmirjieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti jitolbu għalija. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, flimkien glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla u Sultan tas sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf Talla bin il-Missier. Int li tneħħi id-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Int li tneħħi id-nubiet ta' dinja il-qat tal-qalb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għax inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, aħna namlu l-qalb u nsejħulek Missier. Saħħaħ fina l-Ispiritu tal-uliet adottivi tiegħek biex jistħoqilna niksbu il-wirt illi inti lilna wetna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mikteb ta' Slaten. F'dak iż-żmien il-profeta Elija irħiela lejn id-deżert. Wara jum miexi waqaf, inxteħed taħt siġra tal-ġummar. Talab li jmut u qal: issa biżżejjed mulej, ħud lil ħajti, għax m'inhex aħjar minn misserijieti
u imtett tad-del tal-ġummara u raqad. Kif kerrieqet messu anġlu u qallu, u kul. Ejja dawwar wiċċu u lemaħ der rasu ftira moħmija u ġarra ilma, kel u xorob. U reġa' mtett. Għattini darba ġel anġlu tal-mulej u reġa' messu qallu, u kul. Inkella ma tkunx tifla ħal mixja li fadallek. Elija qam, kel u xorob. U bis-saħħa ta' dak li kell baqa' mixja għal 40 jum u 40 lejl, sa ma wasal Horeb, il-muntanja tal-mulej. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali nwieġbu flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Kull ħin imbierek il-mulej, tifħilu dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu, ngħidu ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. X'għandru l-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien. Jen fittixt il-mulej u weġibni, minn kull biża' tiegħi ħelisni, ngħidu ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħarsu lejh u jiddi bil-ferħ wiċċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semu u mid-dwejjaq tiegħu kollha ħelsu, ngħidu ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. L-anġlu tal-mulej jasses madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħini il-bniedem li jistkemm fih, ngħidu ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. It-tieni qari meħud mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin, ħuti. Tniktux l-Ispirtu Santu ta' Alla li fih intom is-siġillati għal-jum il-fidwa? Imrar, saħna, korla, tajjir, għajjat, dan kollu warbuh minnkom u wkoll kull ħażen ieħor. Kunu twajba ma' xulxin, ħennu għal xulxin, aħfru lil xulxin, bħalma Alla ħafer lilkom fi Kristu. Kunu mela tixbħu lill-Alla bħala uliet maħbuba u imxu fl-imħabba bħalma Kristu wkoll ħab lilna u ta' lilu nnifsu għalina offerta u sagrifiċċju ifuħu quddiem Alla. Il-kelma tal-mulej. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wieqfa għall-Evanġelju. Jiena hu il-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema, jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs, jgħix għal dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien il-lut bdew igergru fuq Ġesu għax kien qal jiena hu l-ħobs li niżel mis-sema. U bdew jgħidu dan mhux Ġesu bin Ġuseppi, il-missieru u l-ommu ma nafuhomx. Mela kif qed jgħid jiena inżilt mis-sema. Ġesu weġibhom. Toqgħodux tgorru bejnietkom. Ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier li batni ma jiġbdux lejja. U jiena inqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Hemm miktub fil-profeti kulħadd ikun mgħallem minn Alla. Mela kull min jisma' lill-missier u jitgħallem minnu dan jiġi għandi.
mhux għax xi ħadd qatra lill-missier ħlif dak li hu minn Alla. U dan li ra lill-missier tassew ngħidilkom min jemmen għandu fih il-ħajja ta' dejjem. Jien hu l-ħobs tal-ħajja. Missirijietkom kielu l-manna fid-deżert u mietu. Dan hu l-ħobs li nieżel mis-sema biex min jiekol minnu ma jmutx. Jien hu l-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ħafna nies li jiġu tapinu bħalma nagħmlu aħna jgħidulek x'ħin nidħol f'dak il-post partikolarment fil-kappella ċkejkna hemmhekk insib ħafna paċi. Qisu hawn xi ħaġa fejn il-qalb tistrieħ. Imbagħad ikomplu jgħidulek u fil-preżenza ta' Ġesu, preżenti fl-Ewkaristija u fit-tabernakli tagħna, inħoss li hemmhekk jien nista' niftaħ qalbi. Għandi min jismani, nista' nafda lil min qed jitkellem u nemmen li kull min jiġi għandu fih il-qalb tistrieħ. Għalfejn qed ngħid hekk. Għax il-Vanġelu tal-lum ikompli ma' dak tal-ħadd l-għadda u l-ħadd ta' qabel, fejn lil Ġesu qed jgħidulu għatina minn dal-ħobs ħalli l-qalb tistrieħ. U llum qed ikellimna b'mod ċar dwar l-Ewkaristija, qegħdin il-kapitlu 6 ta' San Ġwan, u jagħtina garanziji li se naraw. Ħammorru bil-mod. Wieħed kappillan ma kienx jaf ħafna skola fi Franza. Batuh ġewwa raħal kważi minsi. Ħadd ma kien għadu jmur il-Knisja. Jgħidulu il-kurat, il-kappillan, jiġifieri kurat bil-Franċiż, kure, ta' ars dan il-post fejn kulħadd kien qatam il-Knisja. U ddiskutew bejnietom qalu da ma jafx ħafna skola, qalu nibgħatu hemmhekk ħsara ma jagħmilx. U San Ġwan Marija Vianney iqaddes il-qudiesa l-ewwel waħda wara l-nadda ftejt tgħidilna l-istorja ħdel l-artal, jaqbad il-ħobs tal-Ewkaristija f'idejh u jgħid dan hu l-ħaruf talla ħen dawk li huma mistiedna u m'hemm ħadd. Ħen dawk li huma mistiedna ma' ħadd. U l-Ġesu bil-fidi kien jgħidlu ibad persuna oħra. Il-miraklu tal-Ewkaristija spiċċa dal-qassejs 14-il siegħa jqarar kull jum. Il-fidi fl-Ewkaristija. Wieħed raġel kien jidħol wara li jgħaddi mir-raba. Ipoġġi l-għodot tar-raba ħdejn il-bieb u joqgħod bil-qiegħda. U darba ġitu kurzità l-kurattar San Ġwan Marija Vianney li jinfakru fix-xahar ta' Wissu dan is-saċerdot twajjeb u qadies. U qallu imma inti x'tiġi tagħmel hawn? Qallu jiena niġi noqgħod hemmhekk bil-qiegħda inħares lejh għat-tabernaklu u Ġesu iħares lejja. Qed taraw il-fidi? Eżistijaj, Ġesu qed ikellemna fuq xi ħaġa importanti. Ma ħallinniex xi suvenir, laqqas xi monument tal-irħam jew tad-deb. Ħallilna lilu nnifsu. Għalhekk bdew igergru n-nies.
U Ġesu għalilhom immintom mhux qed gergru u jagħtihom 3 garanziji. L-ewwel, toqgħodux tgergru bejnietkom, ħadd ma jista' jiġi għand il-missier jekk ma niġibdux lejja. U jkompli jgħid, jien inqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Mela aħna il-qalb tagħna bħal ħadida lejn kalamita miġbuda minn Alla. Huwa Alla li jagħtina l-grazzja li niġu ħdeeh. Tagħna r-rigal tal-fidi. U l-iktar ċentrali hija l-fidi fl-Ewkaristija. Hawnhekk qed jgħidilna ma tmutx imma tgħix. X'jista' jgħidilna iktar? Ma tmutx, anzi qed jgħid inqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Imbagħad jerġa' jgħid tassew ngħidilkom. Qed jgħidha b'mod solenni, tassew ngħidilkom. Emnuni jiġifieri, min jemmen għandu l-ħajja iwa xi kemm sal-pensjoni, ftit law u ftit lem. Min jemmen għandu l-ħajja ta' dejjem. Jgħid dan nies mhumiex jifhmuni u jerġa' jirrepetija u jidħol għal garanzija ismagħha. Jien hu il-ħobs tal-ħajja. Diġà qed jgħid li ħajjuhu f'idejh dak il-ħobs fl-aħħar ċena u jgħidilhom ħudu kulu dan huwa ġismi moti għalikom. U jgħid jien il-ħobs tal-ħajja. Missirijietkom kielu l-manna fid-deżert, iwa, dik kienet simbolu, sinjal. U mietu. Fi żmien Mosè sejrin l-art imwieda provdilhom il-ħobs mis-sema u mietu. U jkompli. Dan hu l-ħobs li nieżel mis-sema. Min jiekol minnu ma jmutx minn issa. Qed jaqgħad li xi ħadd jgħix mal-Ewkaristija. Ħbibti, importanti dejn u beda jgħid mhumiex jifhmuni, tant li qalu ħanitilqu il-Vanġellu li se naraw issa l-quddiem fil-ħdud li ġejjin. Jerġa' jfehmhom it-tielet garanzija, ismagħha. Jien hu l-ħobs il-ħaj, il-ħobs il-ħaj. Nieżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dal-ħobs, il-garanzija, jgħix għal dejjem. Da f'biċċa Vanġelu qasir qed jerġa' jirrepetijinna għax aħna ma nemnux. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi. Mhux jiġbaħ il-xi ħaġa, mhux tifkira ta' xi ħaġa, imma preżenza. Ġesu huwa ħaj preżenti bil-ġisem, bid-dem, bir-ruħ u d-divinità, kif se jiġi fil-miraklu tal-Ewkaristija l-iktar fil-Qudiesa. U dan il-ħobs huwa għal ħajja tad-dinja. Ħanispiċċa. Aħna nemmnu fl-Ewkaristija. Aħna nemmnu f'dil preżenza. U jekk nemmnu f'Ġesu li huwa preżenti magħna, din l-imħabba kif tkompli tġenninna leħ? X'imħabba għandna lejn Ġesu Ewkaristija? Jew niftakru fl-Ewkaristija meta nidgħu bl-ostja. Hekk jiftakru fl-Ewkaristija ħafna mill-insara tagħna biex iżebilħuha. Jien nemmen fl-Ewkaristija ninżel nadurah, kif nilbes fil-knejjes tagħna, kif inġib ruħi, kif nagħmel ringrazzjament tal-wara tqarbin, kif nieħu sehem fl-Ewkaristija u fil-Qudiesa, kemm bruda, kemm tkaxkir, kemm nuqqas ta' ħeġġa biex immur għand Ġesu. Ħanarġa' ngħidilkom li kelli nieklu mill-mejda tad-dar jinbidel fina. U għandna bżonnu il-metabolizmu biex il-ġisem ikun jista' iżomm, irieġi. Imma min jiekol mill-mejda tal-artal, dak li kell jibdilna fih. Taf għaliex? Għax Alla tagħna ma jmutx. U l-Alla tagħna ma jmutx. Min imiss miegħu hu maħluq biex ma jmutx. U għalhekk qed jgħidilna min jiekol minn dal-ħobs jgħix u jgħix għal dejjem. Temnu inti dan?
kellu raġun il-kurat tars San Ġwan Marija Vianney jitlob qudiem Ġesu Ewkaristija u jgħidlu ibgħat li persuna waħda sa ma kkonverta ir-raħal kollu fl-imħabba lejn Ġesu fl-Ewkaristija. Da kollu li qabel u f'kull żmien. Alla veru, minn Alla veru. Imnissel mhux magħmur, natura waħda mal-missier bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin. Ħal ġisem fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. Tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja, jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej jagħti ħajja ġej mill-missier u mill-liben. Li jum mweġġa' flimkien mal-missier u mal-liben. U tkellem b'fom il-profeti, knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika. Nistaqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet. Ġesu rid jibqa' magħna fl-Ewkaristija. Inroddulu ħajr u nresqulu t-talb tagħna. Nitolbu għal Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, is-saċerdoti l-aktar dawk li se jippritkaw, id-djakni, is-seminaristi u l-katekisti biex inti mulej tagħtihom l-għoża u l-qawwa tal-Ewkaristija nitolbu. Ġranet kruċjali għad-dinja biex ma tibqax sejra fil-gwerer u l-ġlied, nitolbu mill-Ewkaristija titnissel il-paċi, nitolbu għal paċi fil-qalb, fil-familji u fid-dinja kollha, nitolbu. Il-mejtin tagħna, tolbu għall-eżistana mejtin, li żgur għandhom sem fil-preżenza tagħna hawnhekk. Għaluli biex nitlob għal xi nies li mietu dan l-aħħar. Dun Mikiel Kawki, Rita Spiteri, Marija Falzon. Nitolbu wkoll għal-mejtin tal-familja Mikallef, il-mejtin ta'kom biex il-mulejja tihom mistrieħ għal dejjem fil-ġenna, nitolbu. Nitolbu għal dawk li se jagħmlu xi operazzjoni, dawk li waslu fl-aħħarsija, dawk li jixtiequ wilt, dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom, dawk li tilfu l-fidi fl-Ewkaristija. Ir-resqu t-talb tagħna minn idejn Marija u bil-qalb ngħidula qaddisa Marija Omm Alla. Dan nitolbulek bi Kristus Sidna. Tal-ħobs
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Ħares mulej lejn il-Knisja tiegħek ilqa' l-offerti li qiegħda tagħmillek, kontent li fil-ħnina tiegħek tajt l-grazzja li toffrihomlok bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Iż-żuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax bid-demm ta' ibnek, bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, ġbart miegħek l-uliedek, dawk l-ulied li dnub kien xerret, u bil-qawwa tiegħek għaqqadthom fil-Knisja tiegħek, il-ġisem ta' Kristu, it-tempju tal-Ispiritu Qaddis tiegħek għat-tifħir u l-glorja tiegħek. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek qaddis. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħata minn rajħib qati għall-ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Kull darba niklu dal-ħobs inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja l-karċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra x'oġbok tilqana aw quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna ġisem wieħed lilna nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Mulej iftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba mal-Papa Franġisk l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Iftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Iftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Ħati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Lawrenz, Levita u Martri, u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk, insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġih kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Namlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna missierna. Aħfrilna d-nubin.
اħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, ħatina fit-tiba l-ħina tijak paċi fi żmienna, inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li l-appost li qed tgħidu lilna, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubietna, ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim, laqda li inti trid fint li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem, paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi l-xulxejn. Ħaruf tal-la li tneħħi d-nubiet tad-dinja nibqgħu bil-wieqfa sal-ħin ta' tqarbi għal din it-talba li llum fakkarna waqt il-prietka. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. Qarbina ta' xewqa, Ġesu tiegħi, jiena nemmen fik li tassew tinsab fis-Santissimu Sagrament tal-altar. Inħobbok fuq kollox u nixtieqek fir-ruħ tiegħi. La darba issa ma nistax nilqek f'qalbi sagramentalment, ejja għall-inqas spiritwalment. Jiena nagħlqek daqs li kieku ġejt ġewwa fija. La tħallaqat li jiena ninferet minnek. Grazzi Sinjur Alla u aħfir li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Sultan, oh Jesús.
Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Tqarbilna mulej bil-ħobs tas-sema, miċ-ċokontana nitolbuk, għamel li dan il-ħobs ikun għalina ir-ran tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Fl-aħħar tal-Quddisa se ngħidu 3 Ave Marijiet, naqduhom mat-talba tal-Kwindiċina, issa li wasalna ħafna qrib għal-lejt tal-Assunta. Fil-fatt avviż importanti huwa marbut ma' nhar l-Erba'. Aw min għamel l-Erbat kollha issa nhar l-Erba' lejliet is-solennità ta' tluħ fis-sema tal-Verġni Mbirka, hawnhekk ikun hawn il-velja fit-8, attenti ma jkunx hawn qudiesa fis-6. Intom li mdorrin tiġu lejliet il-festi biex tisimgħu hawnhekk il-quddies. Mela l-quddiesa tkun il-velja li ssir dejjem fuq it-suntier tal-Knisja ta' Pinu. Mbagħad fl-10:30 jibqa' lejl adorazzjoni. Il-ħamis ikun hemm quddiesa fil-5:30 ta' filgħodu fuq l-Olja ta' Ammar, jitlaq pellegrinaġġ fil-5:30 ta' filgħodu. U hawnhekk il-quddies ikun fit-8:30 fl-10, 11:15 u 5 ta' filgħaxija. Xi ħaġa li n-nies isaqsuna ħafna għalija hija l-fatt li nhar Santa Marija id-dar ta' French tal-Arb tkun miftuħa fl-għaxija fil-5, ikun hemm it-talba ta' Rużarju, mbagħad jiġi s-saċerdot u jġib l-Ewkaristija u jagħti l-barka. Dan għal 15 ta' Wissu. Il-mulej magħkom, iberikkom u jħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nitfgħu ħarsitna fuq il-Madonna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sa min jafa jgħidu miegħi dit-talba antika li tħejjina għall-festa ta' Santa Marija. O Marija wisgrazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-Qaddisa Trinità. Mela lilek o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imħennija ingawduk fl-eternità. Morru fil-paċi ta' Kristu.